Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Il-wirja fotografika The Spaces Between Us fi spazju kreattiv tesplora ir-realtà tal-akkomodazzjoni soċjali f'Malta. Għall-ewwel darba f'Malta wirja ta' prints tas-sensiela famuża ta' Francesco de Goya bl-isem Disastri tal-Gwerra qed tiġi eżebita fil-Palazz tal-Gran Mastru. Għal sena oħra, is-Zukusajk Arts Festival for Children and Young People qiegħed joffri spettakli minn l-isbaħ għat-tfal u żgħażagħ madwar Malta u Għawdex. Fi knejjes differenti fil-Gżejjer Maltin, il-Malta International Organ Festival se jkun qed jagħti l-ħajja lil wħud mill-aktar xogħlijiet mużikali ikoniċi fl-istorja.